Diskors miżawt bl-attakki partiġani mimli bir-retorika tal-aħna u l-huma mifni b'narrattiva perikoluża kontra l-Partit Nazzjonalista u f'appell qawwi għall-għaqda fost il-Laburisti infushom. Dawn huma l-karatteristiċi tad-diskorsi li għamel fl-ewwel ta' Mejju l-Prim Ministru mexxej tal-Labor Robert Abela l-għada li sar magħruf illi l-predeċessur tiegħu Joseph Muscat huwa suspettat flimkien ma' numru oħrajn ta' persuni fl-inkjesta li ftit tal-jiem ilu l-Maġistrat Gabriella Vella qalqet brabta mal-beħ tal-isptarijiet. Robert Abela beda d-diskors tiegħu billi appella għall-għaqda bejn il-Laburisti stess u semma lil Domin Kumintov biex forsi jittanta jiġbed lura l-hardcore tiegħu illi sorsi qrib iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista qed jisħu illi qed iwarbu lil Abela. F'jum il-ħaddiem il-mexxej tal-Labor insista għall-għaqda l-istess mexxej li taħtu sar magħruf li kienu għaddejn skandli varji fosthom l-iskandlu tal-liċenzji tas-sewqan, tal-benefiċċji soċjali b'nies involuti allegatament mill-Customer Care ta' Kastilja, uffiċjali tal-Labor, deputati parlamentari u allegatament ministri wkoll. Iżda l-4 nofsinhar Abela appella biex jibqgħu jiġġieldu ħalli dak kollu li kisbu ma jintilifx. Jekk ma nibqgħux niġġieldu ta' kuljum għal dak kollu li ksibna hija li kollox jista' jintilef. Fil-waqt li nfexx f'attakk wara ieħor fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista fost oħrajn sansitra l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi, ironikament wara li wasal fi Pjazza San Giorgio akkumpanjat mill-President Emeritu George Abela mażul biex ikun President tar-Repubblika mill-Lorenz Gonzi nnifsu. Iżda wara dawn l-attakki kontinwi b'mod mill-aktar surreali deskritt mill-opinjonisti bħala appell imqanżaħ saħaq għal-kalma. Appell għal-kalma b'kundizzjoni. Kalmi iżda ma ninsewx. Sodi iżda ma ninsewx. Ftakru. Il-mexxej tal-Labor għażel ukoll li attakka lil min qed jaħdem qatih sabiex f'pajjiżna jkun hawn il-ġustizzja u l-onestà li tixraqilna, tant illi saħansitra ddeskrivihom bħala persuni li jridu jiddistabilizzaw lill-pajjiż. Saħħaħna id-demokrazija. Iżda dak ma jfissirx li se nħalli lil min qed jipprova jiddistabilizza l-pajjiż jirnexxi. Jien għandi d-dover fuqi li nħares l-interess wiesa tal-pajjiż u hekk se nibqa' nagħmel fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin. Dan jumejn biss wara li l-Kamra tal-Avukat insistiet li Abela jrid iżomm f'moħħu li hu mhux biss mexxej tal-Laburisti iżda Prim Ministru ta' Malta u Għawdex. Intant waqt li diversi familji taħabtu wiċċhom ma' sfidi varji fosthom l-oli tal-ħajja bil-prezzijiet kull ma jmorru jiżdiedu huma mhux ilaħqu mal-oli tal-ħajja jiġru minn impjeg għal ieħor u ansista illi l-ħaddiema il-gvern tiegħu mhux qed jaksu. Fil-waqt li għal darb'oħra temm id-diskors tiegħu billi reġa' tenna li għandu bżonn l-appoġġ. Referenza ċara, taqbit intern li preżentament il-Labor għaddej minnu.